Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Lejt it-tajjeb. Eżiż, qegħdin fit-tieni ġurnata tal-ottava tal-Lejt. Din il-ġrajja kbira, straordinarja tal-qawmin ta' Ġesu mill-mewt illi tmiss il-ħajja kollha tagħna. Aħna ninsabu fil-preżenza ta' Ġesu irxoxt. Il-mulej Ġesu li jeħlisna, li jsalvana, li jdewweb il-biżat tagħna. U aħna nitolbuh ħnina u li jieħu gost jaħfer. U nitolbu mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. U flimkien infaħru lil Alla. Glorja l-Alla, fl-ola ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Amen. Nitolbu. O Alla, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek buliet ġodda. Għati l-qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja tajba jibqgħu iħarsu fihom il-frott tas-sagrament ta' twelid ġdid li ħadu huma u jistqarru l-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar Lajt il-50, Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bl-Ħenoli: Nista' l-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla takom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-ġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla għajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mewt. Għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha.
Għax David jgħid fuqu, żammejt lil mulej dejjem qudiemi, għaxu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela blena lsini. U ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax inti ma titlaqx l-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Intni għarrafni triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħallini ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David u miet u kien mitfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu qiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmien tal-Messija u qal la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu marat taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla ollieħ fil-leminija tiegħu u rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna biex qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Ħarisni jew Alla għax fik jien nistken. Ħarisni u Alla għax fik jien nisken. Ħarisni jew Alla għax fik jien nisken. Jien għadt lill-mulej int Sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija flimkien. Ħarisni u Alla għax fik jien nisken. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni u Alla għax fik jien nisken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ngħidu flimkien. Ħarisni u Alla għax fik jien nisken. Inti tallimni triq tal-ħajja, hemm il-mirja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem flemintek. Flimkien? Ħarisni u Alla għax fik jien nisken. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għajt, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu lil xosta fis-seb tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda il-faxxa il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilija qabilkom hemmhekk se tarawh. Nemnu li llum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina u Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan l-jum li għamel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. In-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar, kollhom biża' u ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara
iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom islim għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom tibżgħu xejn. Morru waslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilea li jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi wħud mill-asses marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġeluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom. U din imbiċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu irxoxt ikellem il-qalb tiegħek, ikellem il-qalb tagħna u jgħidlek il-paċi miegħek, il-paċi magħkom jgħidilna. U aħna illi f'ħajjitna hemm ukoll biżgħat, ansjetajiet, dlamijiet, memorji ħżiena. Aħna nersqu quddiemu u hu jilqana b'ferħ kbir, b'tenerezza kbira. U jgħidilna b'mod personali ħafna tibżgħu xejn. Aħna nersqu lejh meta nitolbu, nersqu lejh meta nitqarbnu, nersqu lejh meta inqerru. U l-mulej dejjem idewweb il-biżgħat tagħna. Il-mulej dejjem ikellem il-qalb tagħna bil-fejqan tiegħu. U qalbna tinfetaħ biex inkunu nistgħu inħobbu, biex inkunu nistgħu ngħixu l-verità bil-ħlewwa, biex inkunu nistgħu nagħtu xhieda, ninkoraġġixxu lill-oħrajn. Il-ħażen huwa eżatt bil-kontra. Kif smajna fit-tieni parti tal-Vanġelu, il-ħażin ikun irid illi il-ħażen jitatta. Il-ħażin huwa dejjem ftit jew wisq vjolenti. Jgħidilna ostor il-ħażen tiegħek bi-sforz. Jgħid ukoll is-soċjetà tagħna aħbi il-ħażen, għattu lil xulxin. Iħilsu lil xulxin mill-inkwiet billi taħbu il-ħażen. Waqt li l-mulej Ġesu irid isalvana, irid illi jfejja il-qalb tagħna biex ngħixu ħielsa. Irid illi aħna ninkoraġġixxu lil xulxin bi kliem ta' sliem, bi kliem ta' maħfra, bi kliem ta' mħabba, bi kliem ta' tjubija. Narfu li l-mulej Ġesu xoxt jimxi magħna dejjem f'ħajjitna, kontinwament jaqsam magħna ħajtu. Niftakru fl-aħħar parti tas-sekwenza li għadna kemm smajna u nżommuha f'moħħna u f'qalbna nemmnu li llum Kristu irxoxta, illum jgħix magħna. Int mela Sultan nitolbuk, ħenna lina o Kristu rebbieħ. Ejjew issa nofru bil-qalb it-talb tagħna lil Missier Qaddis tagħna tas-sema, it-talb li l-Ispirtu Santu jispira iqanqal fil-qlub tagħna. Nitolbuk Missier Qaddis
għall-Knisja kollha tiegħek. Kompli jimlija bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna li mamdin narfu li Ġesu irxuxtat jgħix magħna fil-ħajja ordinarja tagħna. Ejna nagħtu xhieda għall-preżenza tiegħu bl-imħabba tagħna u bl-impenn tagħna għas-sewwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis, nitolbuk għal dawk kollha illi qegħdin jimpenjaw ruħhom illi ifittxu lilek fil-ħajja tagħhom. Ejnhom mod partikolari f'mumenti ta' qtieħ ta' qalb. Għatihom il-qawwa li għandhom bżonn u rihom it-tenerezza tal-imħabba tiegħek għalihom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk Missier Qaddis għal dawk illi b'xi mod huma imbeda minnek għaliex imblukkaw ruħhom mill-imħabba tiegħek u mill-imħabba ta' ħuthom. Nitolbuk Missier Qaddis biex issib mod kif inti tmiss il-qalb tagħhom ħalli jiftħu ibexqu mqar il-qalb tagħhom għall-kelma mimlija mħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nafdawlek Missier Qaddis lil dawk kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli ħafna f'ħajjithom minħabba mart, minħabba qtieħ ta' qalb, minħabba sitwazzjonijiet diffiċli ħafna illi jinsabu fihom. Nitolbuk Missier Qaddis biex tkun mod partikolari magħhom. Ibgħat anġli illi jwensuhom u jsostnuhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nafdawlek l-eżiż tagħna mejtin, nafdawlek ukoll il-mejtin illi ħadd ma jiftakar fihom. Nitolbuk Missier Qaddis ilqaħħom il-koll fi ħdanek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu l-interċessjoni Tomna Marija, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nofru t-talb tagħna lill-Missier bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti li dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li ġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Għaxik sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fl-ogħla tas-smawiet. Addis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u wixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr. Għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Omm Alla u Omna Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U nitolbu bil-qalb il-kliem li tagħna Ġesu missierna
li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna il-qawwa, il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, intet lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-mulej Ġesu, il-ħaruf talla li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoq li xi tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-għid u lil dawk li qabadthom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem għamel li jkun jistoqilhom jirċievu id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw it-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu tela s-sema.
Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru li minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri li inti omna għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru li minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uli li inti jomna għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw ir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kismat tal-ftana. Ġesu twilet għalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkunsidraw il-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewha u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nittniedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben
u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fil-paċi, Amen. mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xebbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insar, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martiri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju itlob mqaddes, għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martiri, itlob għalina, Santu Rokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina,
San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Faħru l-Alla flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.